Il-passat mhux garanzija tal-futur. Il-kantanta hija Charlene Merċi Amagro bi kliem u mużika ta' Rita Paċ. Fir-reklam ta' xi investiment hemm kulħadd jitbissem u kuntent wara żejt fil-bażwa u f'taħir l-istess frażi tqabbek id-darbi. Tkun ġamilta fatta u minn għalik tista' terfa' b'dak li max li jtik u minn bil-ġuħ mejja tinsa ssir senjur. Kollha xorta u tista' tmur għand min tmur. Il-passat mhux garanzija tal-futur. Isma' x'qallek fir-reklam dak is-senjur. U jaqbillek biex ma tkunx diżappuntat. Balla tiegħek int ma tagħmel qatt lil ħadd. Mhux fil-banek biss isir l-investiment. U għalhekk trid toqgħod ħafna attent. F'min tinvesti ħajtek u f'min temmen fih. Għax wara li jinqeda bik tista' tinsih. Anke l-ħbiba kemm ma jaħdmux bil-kontratt u x'se jiġri ma tipprevedi qatt. Hawn min jilħaqlu tiskatta kemm hu opportunist u jbati minnu dejjem twajjeb altruist idealist. L-tfal trabbi tajjeb u fl-inkwiet idaħluk għax mill-ħbieb jiddakru wara jitraduk u l-imħabba saret l-ar investiment li ma tmurx toħroġ bit-telf oqgħod attent. Il-passat mhux garanzija tal-futur. Isma' x'qallek fir-reklam dak is-senjur. U jaqbillek biex ma tkunx diżappuntat. Balla tiegħek int ma tagħmel qatt lil ħadd. Mhux fil-banek biss isir l-investiment. U għalhekk trid toqgħod ħafna attent. F'min tinvesti ħajtek u f'min temmen fih. Għax wara li jinqeda bik tista' tinsih. L-interessi tal-għajn jew nislin skont is-suq kultant taħseb l-irħas qegħdin. Meta bżonnok tiskanta jinxtraw bix-xejn bżonnhom inti ma jaħsbuha darba tnejn. Il-passat mhux garanzija tal-futur. Isma' x'qallek fir-reklam dak is-senjur. U jaqbillek biex ma tkunx diżappuntat. Balla tiegħek int ma tagħmel qatt lil ħadd. Mhux fil-banek biss isir l-investiment. U għalhekk trid toqgħod ħafna attent. F'min tinvesti ħajtek u f'min temmen fih. Għax wara li jinqeda bik tista' tinsih. Termini u kondizzjonijiet japplikaw għax hemm nies li jaqbel lilhom biss jaraw l-interessi tagħhom qed imexxu swieq. U għalhekk hemm min bħalna qed jaqla bis-sieq. Il-passat mhux garanzija